Fi 3 snin applikaw aktar minn 500 persuna l-iskema tad-depożitu b'investiment ta' 6 miljun euro. Ħabbar dan il-Gvern wara li fl-aħħar xhur permezz tal-Awtorità tad-Djar estenda l-iskema tad-depożitu billi l-massimu ta' self mingħajr imax fuq id-depożitu lil first time buyers żdied għal 22,500 euro. Fil-fatt l-Awtorità tad-Djar u l-Bank of Valletta firmaw ftehim biex aktar nies ikunu jistgħu jidħlu fis-suq tal-proprjetà u jsiru sidin ta' darhom. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li minn meta daħlet fis-seħħ din l-iskema l-Awtorità tad-Djar investit aktar minn 6 miljun euro biex aktar persuni jisiru sidin ta' darhom. Il-Ministru żied jgħid li din l-iskema wiesa qiegħda tassisti u ta' timbuttatura l qudiem lil firxa wiesa ta' nies minn żgħażagħ li baqgħu jistudjaw u jixtiequ jsiru sidin tal-ewwel proprjetà għall individwi li għandhom inqas minn 40 sena. Diġà hemm madwar 500 applikazzjoni fil-waqt li wkoll diġà investejna madwar 6 miljuni f'din l-iskema nnifisha. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal li din l-iskema u skemi oħrajn mill-Awtorità tad-Djar qed jgħinu liż-żgħażagħ f'mument importanti fil-ħajja tagħhom. Rajna li bħala gvern nassoċjaw ruħna wkoll ma' dan il-każ mal-BOV bank ieħor li qed jipparteċipa f'din l-iskema sabiex nagħmluha ħafna aktar affordabbli li dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom. Din l-iskema hija waħda minn bosta skemi offruti mill-Awtorità tad-Djar biex aktar żgħażagħ isiru sidin ta' darhom. Fosthom l-iskema New Hope li tagħti tama lil dawk li ma kienx jirnexxilhom jiksbu polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja minħabba marti u kundizzjonijiet mediċi jisiru sidin ta' darhom, l-iskema Equity Sharing u l-iskema li qed tagħti 1,000 euro fis-sena fuq medda ta' xahar snin lil first time buyers.